Messaġġ ta' tama, hekk ġie deskritt id-diskors b'saħħtu li għamel il-Prim Ministru Robert Abela waqt id-79 Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda fl-Istat Amerikan ta' New York. Fil-fatt f'intervista telefonika ma' One News il-President ta' The Ramblers Association u l-ambjentalista Ingram Bondin innota li fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru sema l-impenn ta' Malta fil-ġlieda kontra it-tibdil fil-klima. Jiena naħseb li kien messaġġ ta' tama. U fl-istess ħin kien ċanfira għal min qiegħed ikaxkar saqajh fejn jidħlu deċiżjonijiet bżonjużi għall-pjaneta, speċjalment fejn jidħol il-protezzjoni tal-ibħra u l-ġlieda kontra l-olli tal-livell tal-baħar. Issa naħseb li importanti huwa li fid-dawl ta' diskors il-pajjiż ikompli jieħu dawk id-deċiżjonijiet li hemm bżonn biex inaqqas l-emissjonijiet biex bekk ukoll jagħmel is-sem tiegħu f'din il-ġlieda kontra t-tibdil ta' klima. Dwar dan irreaġixxa wkoll id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg waqt sibt il-punt fuq One fejn saħaq li l-Prim Ministru kellu diskors b'saħħtu ħafna mhux biss rigward sfidi kurrenti iżda wkoll rigward dawk futuri bħat tibdil fil-klima u x'inhu l-irwol tagħna bħala pajjiż f'dan kollu. U qal li s-sitwazzjoni li lin minn xtutna hija waħda inkwetanti fejn fost l-oħrajn għamel referenza għal gwerer li għaddejjin fil-Libja kif ukoll fl-Ukrajna. Id-Deputat Prim Ministru kellu wkoll kummenti sbieħ għal Malta fil-fora internazzjonali. Wieħed jista' jikkwota dak il-qal Segretarju Ġenerali. Għal meta jiena nara li għandi laqa ma' tmexxija Maltija, jiena inserraħ rasi għax naf fejn qiegħed magħkom. Naf illi intom meta ser umlawċ, meta ser niddiskutu jekk hux gwerer, jekk hux tibdil fil-klima, jekk hux armi nukleari. Naf li intom pajjiż li internazzjonalment timxu ma' trattati, timxu ma' dak li huwa sewwa. U allura aħna għandna prediction ta' kif se tkun il-pożizzjoni Maltija meta niddiskutu tali suġġett. U dak huwa l-isbaċ ċertifikat.